Fl-eqqel ta' dan is-sajf pajjiżna letteralment far bit-turisti. Statistika ppubblikata mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika uriet kif f'Lulju li għadda waslu aktar minn kwart ta' Miljun Turist f'Malta. Meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena l-oħra, pajjiżna rreġistra żieda ta' 11.7%. Iż-żieda fin-nefqa tat-turisti wkoll żdiedet u telet għal kważi 256 miljun euro. Meta mqabbla ma' Lulju tas-sena l-oħra, l-istatistika uriet ukoll li n-nefqa żdiedet bi 11.4%. Anke l-jiem li għadda u t-turisti żdiedu. Meta nħarsu lejn Lulju 2016, Lulju li għadda ra żieda ta' kważi 9% fl-iljeli li għadda u t-turisti. Il-maġġoranza tat-turisti għadu f'lukandi u kienu ġejjin minn stati membri tal-Unjoni Ewropea. Fil-fatt aktar minn 81% tas-suq turistiku ġie mill-Unjoni Ewropea. F'dan il-kuntest, l-ammont ta' turisti ġejjin minn pajjiżi tal-Unjoni Ewropea żdied bi 12%. Il-biċċa kbira tat-turisti kellhom l-età tvarja bejn il-25 u l-40 sena, bit-tieni l-akbar ammont għandu 24 sena jew anqas.